Żewġ affidavids li nqraw fil-parlament ikomplu jsostnu il-verżjoni tal-Ministru ghal-Ghawdex Anton Refalo l-istqarrija ippublikata mil-Gozo dwar il-każ fejn Vapur tal-Gozo telaq mingħajr ma qabba il-passiġġieri. It-tnejn il-Gozo wieġbet għall-artiklu li der f'gazzetta li rrapportati lil ħadd filgħaxija il-Ministru ta' Ghawdex Anton Refalo ordna lil Gozo sabiex idawwar il-Vapur lura wara li hu xi karozzi oħra kienu qegħdin iċ-Ċirkewwa jistennew u l-Vapur telaq vojt. Madankollu l-Gozo qalet li dak li ġara kien tort tal-kumpanija u li għalhekk id-duty manager li talab lill-kaptan sabiex idur lura. L-affidavids kienu firmati minn passiġġieri li nsertaw kienu ċ-Ċirkewwa u spjegaw kif il-Vapur għala ir-rampa u telaq lejn Ghawdex vojt. Intant waqt l-aggornament fil-parlament.Intant filgħaxija, il-Ministru Anton Refalo kompla jsostni l-pożizzjoni tiegħu u ċaħat li ordna sabiex il-Vapur tal-Gozo idur lura lejn iċ-Ċirkewwa sabiex jgħaddi lilu lill-familja tiegħu fost passiġġieri oħra. Refalo spjega lil ħadd waqt li huwa kien qed jistenna il-Vapur ta' Ghawdex kien hemm 26 karozza. Jiena staġibt għax affarijiet bħal dawn qatt ma pretendejthom għax nimmaġina il-Vapur illi jkun battal għandu anki jkun hemm persuna waħda fil-kju, dik il-persuna waħda għandha valur. Daqs 100,000 persuna għandu jabbija u naturalment jiena bir-raġun kollu u naħseb kelli kun ġiet iktar u iktar illi l-Gozo taqa' taħt id-dikasseru tiegħi, batt il-mobile saqsejt għaliex dan l-imbierek Vapur tal-Gozo sejjel lura mingħajr ma qabba 26 karozza. Il-Ministru Refalo qal li fl-ebda ħin ma talab biex il-Vapur idur lura, anzi li qal li issa la ħareġ ma kellux jerġa' jidħol. Spjega li għal xi raġuni il-Vapur irritorna lura u huwa ħalla lin-nies kollha jitilgħu u li huwa l-familja tiegħu telgħu l-aħħar nies. Il-Ministru ghal-Ghawdex qal li ħassu mweġġa l-mod ta' kif kien trattat fil-Parlament u li ser jieħu passi legali kemm kontra il-ġurnal The Times u l-Partit Nazzjonalista. Qal li din hija tattika oħra tal-Partit Nazzjonalista sabiex itappan l-integrità tal-Ministru ghal-Ghawdex.